Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ħabbar 10 minn 100 proposta l-Għawdex imsejsa fuq 3 temi: il-konnettività, l-infrastruttura u l-identità. Waqt ma srelej fix-xahar Għawdex Dr. Abela fakkar li kien Gvern Laburista li daħħal il-Fast Ferry. Għalli minkejja ċiniċiżmu ta' wħud li l-proġett ma kienx ser jirnexxi, is-servizz intuża minn miljun passiġġier. Għalli dan mhux biżżejjed u fakkar li din il-ġimgħa ġie inawgurat servizz ġdid li żied id-destinazzjonijiet lejn il-Gżira Maltija. Għalli l-mira tal-Manifest Malta hi li tiżdied il-konnettività b'25% billi jsir investiment ta' 130 miljun euro għal vapuri ġodda fosthom vapuri dedikat għal merkanzija. Semma wkoll li se jtelqu is-servizz tal-linja on demand f'Għawdex u fakkar fil-weda li s-servizz tal-vapur f'Għawdex ikun b'xejn għal dawk li jaqsmu bil-pass bejn iż-żewġ gżejjer. Wieħed li ser jingħata il-bidu għas-servizz ta' air taxi bejn il-gżejjer. Dr. Abela qal llum hemm 5,000 aktar Għawġi jaħdem f'Għawdex u li għall-ewwel darba l-ekonomija Għawġija qabżet il-biljun euro. Ħabbar li kull negozju Għawġi li jinvesti fi reskilling jew upskilling tal-ħaddiema tiegħu se jingħata qotja ta' 1,000 euro għal kull ħaddiem. Iddeskriva lil Għawdex bħala motur ekonomiku li ser jingħata infrastruttura denja fosthom billi jsir interconnector bejn Malta u Għawdex u l-ħidma biex titwettaq il-weda ta' 100 triq għal Għawdex fi 3 snin. Fuq tema tas-saħħa ħabbar li għall-ewwel darba l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex se jkollu spiżerija ġdida mamra bir-robotika fost oħrajn biex taqdi l-oqsma mediċi fil-kimoterapija, l-immunoterapija li ser ikunu jistgħu jibdew isiru f'Għawdex. Dwar it-tema tal-ambjent il-Prim Ministru Abela me referenza għal Victoria Park fil-qalba tal-Belt Victoria fejn iddikjara li malli jiġu approvati l-permessi jibda x-xogħol fuq dak li ddeskriva bħala l-ikbar proġett ambjentali fl-istorja Għawġija. Ħabbar ukoll investiment fl-infrastruttura edukattiva bli modernizzar fl-iskejl kollha. Temm jgħid li sabiex l-identità Għawġija tkompli tissaħħaħ u tiġġedded il-Prim Ministru jgħid li l-artisti Għawġin se jkollhom ċentru ġdid tal-arti, disinn u kreattività. Għal ukoll il-fondi kollha li se jinġabru mill-eku kontribuzzjoni se jħallsu dawk li jżuru Għawdex se jkunu qed jiġu investiti fi proġetti ta' tisbieħ f'Għawdex stess.